Dettalji fi xxieda ta' persuni fl-inkjesta dwar il-konkrit ta' Mater Dei jikkonfermaw problemi u disgwidi fil-proċess tal-bini tal-isptar. Xhud partikolari jirrakkonta meta l-Prim Ministru Fenek Adami telaq il-barra minn laqgħa mad-diżinjaturi tal-proġett. Din il-laqgħa issir referenza li għam il-Perit Vince Kassar. Fid-9 ta' Settembru 1996 Kassar prepara rapport konfidenzjali indirizzat lil Luis Galia dak iż-żmien President tal-FMSS li iktar il-qudiem saret l-FMS, il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Rapport li fih ta' dettalji tal-irwol mogħti lilu fl-Ulju tal-istess sena biex jaffronta problemi u diffikultajiet li kien hemm fil-proġett. Ir-raġuni wara dan ir-rapport, skont Kassar, kien għaliex ħass li s-sitwazzjoni kienet tippreżenta ċertu tħassib u li rridu jittieħdu ċertu deċiżjonijiet li kienu se jħallu effett fuq is-suċċess tal-proġett. Fost it-tħassib ta' Kassar kien hemm każi evidenti ta' ħidma u kwalità ħażina, kif ukoll li l-project manager ma kienx qed jeżerċita r-responsabbiltajiet u l-awtorità tiegħu bisħieħ. Dan ir-rapport kellu jkun preżentat fil-laqgħa tal-FMSS u jumejn wara fit-12 ta' Settembru f'laqgħa mal-Prim Ministru li dak iż-żmien kien Eddie Fenek Adami. Fi xhieda tiegħu il-Perit Emmanuel Attart ikkonferma li fit-12 ta' Settembru tal-1996 verament seħħet laqgħa mal-Prim Ministru. Laqgħa li turi li l-kwistjoni kienet serja biżejjed li tintalab laqgħa ta' dak it-tip. Il-Perit Attart ma jiftakarx eżattament dwar xiex kienet din il-laqgħa fil-preżenza tal-Prim Ministru Malti u l-kumpanija Orteza, però silta mix-xhieda tiegħu tajtek. Naf li kien meeting li spiċċa ħażin ħafna. L-Italjani għaddew xi kumment mhux etiku lill-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ħareġ mill-meeting. Il-kumment kien li ma xi pajjiż ieħor li huwa komunist naslu, ma komm il-Maltin ma naslux.